It-tnejn filgħodu l-isla sebħet bil-wasla 24 persuna mejta li jissimbolizzaw il-kobor ta' traġedji li qed jiġru bejn sema u ilma fil-Baħar Mediterran. Kien għal-ħabta ta' 8:15 meta abbord il-bastiment tal-Gwardja Kostiera Gregoretti iddaħlu f'Malta l-katavri t-immigranti li mietu fit-traġedja ta' matul il-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd. Abbord il-bastiment Taljan kien hemm ukoll 28 immigrant ħaj li l-kundizzjoni tas-saħħa tagħhom kienet waħda tajba u baqgħu tilgħin l-Italja biex jiġdu f'inkjesta li fetaħ il-Gvern Taljan. Għal-ħabta ta' 9:10 l-katavri tniżlu fuq l-art u grupp bdew jittieħdu lejn il-kamra mortwarja ta' Mater Dei fejn se ssir l-awtopsja u jittieħdu l-kampjuni tad-demm, dan bħala parti minn inkjesta maġisterjali. Il-kap tad-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Isptar Mater Dei, Chris Barbara, tkellem dwar kif inhu mħejji pajjiżna biex jilqa' sitwazzjoni bħal din. Anke fid-dawl li Malta kienet qed tgħin lill-Italja li sabet problema biex tilqa' l-ammonti kbar ta' numru ta' katavri mejtin flimkien mal-eluf kbar ta' immigranti ħajjin. Aħna minn hawnhekk diġà għandna kapaċità li nistgħu nżidu għal 60 f'da solar. Nistgħu ninżlu f'solar ieħor u nerġgħu nżidu 40. Għandna l-kamra l-antika li kellna ġewwa l-Isptar St. Luke San Luqa u hemmhekk għandna kapaċità oħra, però mbagħad għandna kontingenzi pjani oħrajn jekk għal ħares qatt jiżdiedu n-numru. Tul l-operazzjoni ta' salvataġġ il-membri tal-Forzi Armati ta' Malta sabu żewġ dokumenti personali, karta tal-identità u djarju li nataw lill-awtoritajiet Taljani biex jiġu kkunsidrati fl-investigazzjoni tagħhom. Intant, minn informazzjoni li taw uħud mill-immigranti salvati fuq id-dajsa li nqalbet jidher li kien hemm ma' 900 immigrant, ferm iktar mill-ammont maħsub. Jidher li madwar 200 minnhom kienu nisa, filwaqt li 50 kienu tfal, persuni li se nibqgħu ma nsirux nafu min huma. Di unidentified sejħilhom il-kap eżekuttiv ta' Mater Dei li appella biex jintbagħtu l-fjuri ta' ħdan l-isem biex almenu dawn in-nies ikollhom difna dinjituża, appelli għalih DLONG bdew iwieġbu għalih il-Maltin. Aħna din nemmnu ħafna illi nagħtu ir-rispett kollu n-nies li mietu, ġifieri il-fidi li għandhom dawn in-nies ma nafux x'inhi u nixtiequ nagħtu rispett il kulħadd. Ġifieri ċertament jiena ser inkellem lill-imam u se nċempel lill-Kurja Maltija biex nagħtuhom servizz funebri kif jistħoqilhom. Tul il-jum ta' tnejn it-traġedji umani fil-Mediterran ma waqfux. Fost oħrajn minħabba traġedja umana oħra frodi fil-Greċja. Dan hekk kif dajsa li kienet qed iġġorr 300 immigrant bdiet tereq bil-konsegwenza li hawn ukoll mietu n-numru ta' persuni.